L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżvilupp l-MDA esprimiet tħassib serju dwar il-prattika li jiġu implikati kumpaniji privati f'inkjesti maġisterjali mibdija fuq talbiet ta' terzi. L-istqarrija qalet kif dawn l-inkjesti ma jkollhomx rimedji għal tali kumpaniji u qed jikkawżaw ħsara sinifikanti għal reputazzjoni tal-entitajiet involuti. Fiwaqt li l-MDA saħqet li tappoġġja l-prinċipji tal-istat ta' dritt, tennit li ma tista' qatt taqbel ma' sistema fejn inkjesta tiġi attivata biss fuq il-bażi ta' rapporti fil-gazzetti li ma jkunux ġew sostanzjati. L-MDA rakkomandat fost oħrajn l-introduzzjoni ta' mekkaniżmu formali li jagħti lil kumpaniji implikati l-opportunità li jippreżentaw l-evidenza tagħhom u jiddefendu l-pożizzjoni tagħhom. Intqal kif minkejja nuqqas ta' applikazzjonijiet taħtija, dawn il-proċeduri ħafna drabi jkollhom impatt kummerċjali negattiv għal kumpaniji li impjegaw mijiet ta' individwi. Dan kollu waqt li ma jimponu ebda responsabilità fuq dawk li jinstigaw l-allegazzjonijiet infondati. Għaldaqstant l-MDA ħeġġet lill gvern biex jimplementa riformi komprensivi sabiex tiġi stabbilita sistema li tkun ġusta, li ma tippermetti ebda lokal abbuż u sistema li tkun allinjata mal-prinċipji tal-ġustizzja u r-responsabilità. Sa dan it-tant dwar ir-riforma fl-inkjesti maġisterjali anke tkellem il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard waqt li kien mistieden illum fuq l-RTK. Qed ikollok sitwazzjoni li rid jantiċipa Ton Jobor xogħol għax kif qal fil-Parlament, ma jistax ikollna sitwazzjoni fejn sempliċement għax tikteb itra, fejn sempliċement għax xi ħadd jgħidlek illi xi ħadd huwa korrett, mor tiftaħ inkjesta. Hemm sitwazzjoni ta' dan it-tip qed ngħidhom l-ikbar responsabilità u dawk irid jiġu indirizzati għax l-inkjesti mhumiex marbuta biss mal-politiċi. Il-fetħu inkjesti ta' natura purament privata fejn il-qorti pronunzjatura ħallet isma' il-leġislatur ta' dak iż-żmien daw ma ridhomx fishing expeditions. U hemm bżonn nagħmlu l-intervent.